Spezia wieħed Inter 3 kienet rebħa importanti għal prosegwu tal-mixja tagħna. Nistgħu ngħidu li dmirna lejla dejnieh anki jekk fl-aħħar ħadna naqra ta' qata, ma ngħidu hekk naħseb illi dak li kellna nagħmlu għamilnieh. Bdejna ftit traskurati iva għaliex fl-ewwel 10 minuti għamilna ħafna żbalji, mbagħad irkuprajna u anki bdew ġejjin il-gows. Brozovic l-ewwel gow tal-istaġun, gow mistħoq ukoll għall-ħidma sfiqa ma taqta' xejn li Epic ilu jagħmel, speċjalment matul din is-sena. Mbagħad Lautaro għamel gow mill-isbaħ għalkemm illum kif anke kont qed ngħid il-sħabi ġewwa l-Inter Club Malta il-Martinez ma kontx nilabu, kont inħallih isaħħan il-bank illum u mbagħad ħallih jiżvoga nhar it-tlieta. U mbagħad wara li Maġġori għamel gow sabiħ għax mbagħad fejnu tagħhom Sanchez serħilna moħħna għal 3 punti li jgħidu hekk resquna qrib il-ħolma milli nistgħu ngħidu. Dzekov l-lum kellu logħba tajba wkoll, kien sfortunat illi ma skurjax fl-ewwel taqsima laqat il-lasta wkoll biss naħseb kelli nagħti voti l-Bosnija kellhom intih 6.5. Bravo Samir illi fil-bidu tat-tieni taqsima ġab sejf tajjeb u Skriniar ukoll illi għalalna ballum f'dak il-perjodu meta l-Spezja bdew jagħmlu l-pressjoni fil-bidu tat-tieni taqsima illi sewa ukoll. Logħba tajba mingħand Çalhanoğlu, oġobni, beda jipprova, jiskurja, xottit minn barra l-kaxxa, naħseb illi wkoll kellu logħba pożittiva il-midfielder Tork, insomma dmirna aħna għamilnieh. Jiġifieri bqajna nżommu l-pressjoni fuq dawk illi llum rebħu wkoll kontra l-Ġenova, ma let's face it il-Ġenova anke jekk aħna fallejna magħhom qed jilagħbu jaqgħu xi jew le, u most likely li jkunu huma li jakkumpanjaw lil Venezia u s-Salernitana fis-serje bis-sena d-dieħla. Issa ħanejdu hekk. Ħarsitna tmur fuq nhar it-tlieta illi fil-fema tiegħi ngħid dibissu naqfaw fuq id-derbi ser tkun logħba li psikoloġikament taf tiddetermina il-kampjonat fejn mhux x'vija jista' jaqbad, kif mbagħad it-timijiet ser imorru għal kumplament tal-logħbiet li għatfadal il għaliex huwa konfront dirett bejn iż-żewġ kontendenti prinċipali għat-titlu. Jiddispjaċini li n-Napli mhux ħandaħħalhom fil-kredu għaliex jiena nemmen il-Napli meta ġistijunno dejjem ifallu u ma niskludix il-nhar it-tnejn Mourinho joħroġ b'xi punti importanti mill-Maradona. Ifhimni min jgħaddi psikoloġikament se tkun boost għalih, ma rridux ninsew illi huma għandhom żewġ riżultati favur minħabba li l-Gold Away għadu jgħod fil-Koppa Italja. Issa naraw, jiena fuq id-derbis bħalma dejjem ngħid u rather ma ngħidx qabel il-logħba nippreferi ma nikkummentax, jiġifieri nistennew u nisperaw illi tagħna bħas-soltu jqumu l-okkażjoni jonoraw il-badge u juru min huwa l-ewwel u l-ikbar tim ġewwa Milano. Naħseb illi għalissa jiena nista' nieqaf hawnhekk ukoll bħas-soltu nfakkarkom biex tkomplu tinkitbu fil-medja soċjali kollha tagħna, YouTube fejn dan il-video ser jitla minn hawn u ftit ieħor, kif ukoll fuq Instagram fejn ftaħna l-paġna għalkemm dik il-paġna ta' Instagram li qegħdin taraw hemmhekk il-Kamra Sportiva, tinsewx tagħmlu follow. Iktar ser nuża għall-Instagram Stories fejn kun ħanaddi kummenti fuq dak kollu illi ikun għaddej matul il-ġurnata fid-diversi events sportivi li jkun hemm ġeneralment li ma jkunux jirrigwardaw l-Inter u l-Formula 1
għax imbagħad dawk bħas-soltu nidħlu fid-dettall matul il-prosegwu tal-ġurnata wkoll fit-tmiem l-events per se. L-appuntament tiegħi tagħkom huwa jew għat-3 filgħaxija jew għall-4 filgħaxija għall-analiżi ta' Inter Milan, nipprova noħroġ għat-3 minħa jista' jkun anzi hemm probabilità tajba li il-video noħorġu l-4 filgħaxija. Jekk kontu qed tarawna live, grazzi tal-li segwejtuna u l-lejl tajjeb, jekk qed tarawna filgħodu, il-ġurnata tajba u komplu seguna.